Fl-ewwel 7 xhur tas-sena d-deficit ta' pajjiżna naqas bi kważi 34 miljun euro, dan meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Bejn Jannar u Lulju d-deficit kien ta' 141 miljun euro. Filwaqt li l-ispiża tal-Gvern żdiedet biss b'1,300,000 euro, id-dħul żdied b'35 miljun. Xi ħaġa li hi riżultat ta' tkabbir ekonomiku sostanzjali li kellu pajjiżna fejn id-dħul mit-taxxi żdied b'148 miljun euro fuq l-ewwel 7 xhur tal-2015. Dan minkejja li r-rati ta' taxxi baqgħu l-istess jew saħansitra tnaqsu u għalhekk din hija prova ċara ta' iktar konsum u iktar nies fid-dinja tax-xogħol jikkontribwixxu fl-ekonomija. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li huwa ta' sodisfazzjon li fl-ewwel nofs tas-sena inżamm kontroll fuq id-deficit biex il-Gvern qiegħed mal-miri finanzjarji tiegħu. Qal li issa l-Gvern se jara biex dan ir-riżultat ikompli jinkiseb matul is-sena. L-istatistika tikkonferma dak li qalu l-Aġenziji tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu, bl-Aġenzija Fitch tikkonferma l-ġimgħa li għaddiet li Malta mistennija tilħaq il-miri tagħha.